Avveniment mimli allegrija, kant u sfin. Dik hija l-atmosfera li wieħed għandu jistenna meta jmur jara l-ispettaklu Żgħeżagħ tal-Flagship. Din l-istorja kienet miktuba madwar 100 sena ilu u hija bbażata fuq il-kitba oriġinali ta' Michelangelo Borg, iżda ġiet adattata bħala kummedja mużikali minn Joe Gatt. Żgħeżagħ tal-Flagship ittellet tal-ewwel darba propju fl-1908 fit-Teatru Manuel fil-Belt Valletta. Net News tkellem ma' Herman Bonaci li spjegalna kif din l-istorja se tieħu l-udjenza lura lejn il-bidu tas-seklu 20. Ħammorru fil-Flagship Bar fejn ħanaraw tabib Anakleto li mar vista fejn il-pazjenti għaw mietlu u da biex jaljena ftit kien għaddej minn balzunetta u daħal ġol Flagship Bar. Flagship Bar fejn qatt ma daħal da huwa posta entertainment fejn iltaqa' ma' żgħeżagħ, ħad drink, ħa wieħed, ħadd tnejn, ħadd tlieta u taf inti x'jiġri mbagħad u da spiċċat l-għada filgħodu id-dar tiegħu. Herman Bonaci qal ilu diversi snin ma jieħu sehem fit-teatru minħabba li tella diversi serje għat-televiżjoni. Ħanagħmel comeback wara ħafna snin teatru għax jien kont ħafna involut fuq televiżjoni. Ħatkun comeback ukoll Teatru Manuel, żgħeżagħ ilha ma ssir Teatru Manuel aktar minn 35 sena. Dan l-ispettaklu se jmissir qlub ta' diversi atturi li jagħmlu parti minnu hekk kif se jkun iddedikat għal memorja ta' Ġesmond Tedesco Trickas li ħallina s-sajf li għadda. Din il-music li ħan iddedikawha kollha kemm hi lil ħabib tagħna Ġesmond Tedesco Trickas kien parti mill-kast magħna qed nimmissjaw ħafna kien kellu entużjażmu kbir biex jerġa' jagħmel comeback ukoll għax Trickas kien ilu ħafna ma jipparteċipa anki mill-lat drammatiku fit-teatru u din ħatkun b'dedikazzjoni għal ħabib tagħna Ġesmond. Dan l-ispettaklu se jsir f'Ottubru li ġej bl-ewwel serata tkun fit-8 ta' Ottubru fit-Teatru Manuel.